Kif ħabbar is-sit netnews.com.mt kmieni filgħodu issoktat l-investigazzjoni dwar l-isplużjoni tal-Kamra tan-nar Madonna tal-Urt fis-Salini, splużjoni devastanti li kienet seħħet fl-ewwel ta' Ġunju li għadda. L-inkjesta qed titmexxa mill-Maġistrat Joe Mifsud u issa jidher li l-esperti flimkien mal-investigaturi waslu għal konklużjoni ta' x'se takkaġuna din l-isplużjoni qawwija f'dan il-kumpless tan-nar. Jassistu lill-Maġistrat Mifsud kien hemm diversi uffiċjali tal-forensika, membri tal-AFM, xjentisti u anke inġeniera. Bil-Maġistrat der idur maż-żona kollha li fiha kien mifrux dan il-kumpless qabel sploda. L-uffiċjali tal-Armata urewh xi esibiti u evidenza fil-waqt li ż-żona kollha għadha mhix aċċessibbli. L-akwata tkopri mal-4500 metru kwadru. L-isplużjoni li seħħet fil-bidu tax-xahar u li ħasdet pajjiż sħiħ ikkawżat ħsarat f'bibien tal-alluminju u ħġieġ ta' diversi appartamenti fiż-żona tal-Qawra u anke ħsarat f'residenzi fil-Matab. Dan apparti danni li sofrew diversi bdiewa u raħħala li hemm fl-akwati b'rapporti ta' annimali li mietu. Wieħed ma jridx jinsa wkoll l-effetti li ħalliet tal-isplużjoni fuq il-komunità tal-pirotekniċi fejn anke ċertu festi bħal dik tal-Pjetà u tal-Fontana Għawdex ġew affettwati minħabba li tilfu l-materjal kollu li nħadem fl-aħħar ġimgħat u xhur. Filmati li kienu ċirkolaw online kienu indikaw illi kien hemm nar żgħir li żviluppa fiż-żona tal-Kamra tan-Nar. Eventwalment dan wassal biex splodew xi murtali u wara sploda l-kumpless prinċipali f'din il-Kamra tan-Nar. Intant fil-jiem li għaddew kien rapportati li l-awtoritajiet irċevew għexieren ta' rapporti marbuta ma' ħsarat li ġew kkawżati minn din l-isplużjoni.